dan il-programm mis-serje tagħna ta' immaġni, illum rġajna wasla sal-Konkatedrali dedikat lil San Ġwann il-Battista, proprju fil-qalb tal-Belt Valletta. Illum maħni ser niddiskutu xi kwadru f'xi kappella jew f'xi oratorju tal-katedral, iżda ser niddiskutu fuq is-saqaf li hawn fuqna. Huwa saqaf fuq stil barokk, impitter fi 17-il seklu mill-artist Kalabriż Mattia Preti. Mattia Preti xi drab insibuh fid-dokumenti wkoll referit bħala l-Kavaljer Kalabreze, illa għaliex propju permezz ta' dan is-saqaf li hawn fuqna li hu pitter f'medda ta' snin u waħa u koll il-kavallerat. Inata bħala passaggio lill-ordni. Infatti, il-preti jiġi Malta jistabilu xxiruħu għawek u jibda dan ix-xogħol li għal dak iż-żmien kien xogħol kien appalt kbir u ta' importanza. Għalkemm dan huwa wieħed mill-ikbar proġetti li l-preti qatt wettaq, huwa jaqsam il-proġetti f'fażijiet. Jibda billi jpitter l-ewwel l-arzella li hawn fuqna. Infatti jagħmel paragun tajjeb ħafna taż-żewġ aspetti tal-ordni, dak militari kif ukoll dak ospitaljer. Ikompli l-volta, ikompli s-saqaf billi jieħu u jaqsama f'sitta. Mbagħad jagħmel użu li f'kull spina tal-volta idaħħal 3 episodi. F'kollox jammontaw għal 18 il-narrattiva. Is-saqaf jirrappreżenta l-istorja, episodi mill-ħajja ta' San Ġwann il-Battista. Għaliex San Ġwann il-Battista? San Ġwann il-Battista huwa propju il-protettur tal-ordni. U fosthom fl-aħħar fl-arzella ta' fuq il-kor huwa jagħlaq bil-glorja ta' San Ġwann il-Battista. Fej fosthom nilbes il-kuluri tal-ordni u jġorr l-istandard tal-ordni. Fuq livell tekniku, l-artist barokk Mattia Preti jissorprendina wkoll. Ma ninsewx li Mattia Preti kien ġi Malta biex jagħmel dal-appalt bħala artist fl-aqwa tiegħu. Artist li kien diġà kiseb fama f'Ruma fej propju kienet il-bennina artistika barokka. Hawnhekk ukoll jesperimenta fej tidħol it-teknika. Infatti din id-darba ma jaħdimx bit-teknika tal-affresk, imma jaħdem b'teknika oħra fejn litteralment japplika iż-żeba taż-żejt dirett fuq il-franka. Huwa jagħtina spettaklu qisu is-saqaf qed jinfetaħ għas-sema u juża effetti ta' illużjoni magħrufa bil-Franċiż bħala trompe-l'oj fejn fosthom jagħtina din l-impressjoni li fuqna m'hemmx iktar ġebel imma hemm sema. U hemm dawn il-putti li qed iġorru simboli tal-Grammastru Cotoner li fih sar dan l-appalt kif ukoll li ġorru standardi tal-ordni u simboli oħra trattati mill-Vanġelu. Huwa interessanti ħafna fejn il-Mattia Preti jagħmel użu ta' dak li teknikament ngħidulu s-sotto in su. Dak li jistieden lill-viżitatur iħares il fuq u jinkludih fin-narrattiva. Il-Preti jagħmel użu minn bosta dellijiet sabiex ukoll juri din l-illużjoni mod speċjali meta qed jitratta il-qaddisin tal-ordni li huma impitra fuq il-gradina ta' taħt tas-saqaf. Is-saqaf li jpitter Mattia Preti fil-Konkatedral ta' San Ġwann jibqa' bħala saqaf importanti. Hija pittura li poġġiet lil Malta fuq il-mappa barokka tas-seklu 17. Hija pittura li sal-ġurnata tal-lum għadha tattira l-attenzjoni ta' bosta viżitaturi u dawk li jistudjaw l-istorja tal-arti u ta' dawk li għandhom għal qalbhom l-arti. Hija tieqa f'Malta
tas-seklu 17 kemm fuq livell artistiku, soċjali, politiku u anke reliġjuż.